Issa nafu wkoll iswed fuq l-abjad illi żgur 3 snin ilu xi ħadd infurmah b'mod ċar li kien hemm frodi. Għalhekk ma ridekx tkun taf x'fiha l-inkjesta. Nsaqsikom, nsaqsih x'hemm iżjed fl-inkjesta li ma tridniex inkunu nafu, illum nafu x'hemm fl-inkjesta inti kont kompliċi! Ekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt ir-rally li sar fil-Melliħa wara l-inkjesta Vitals ikkonfermat li l-Prim Ministru Qabela ilu 3 snin sħaħ jaf bis-serqa tal-isptarijiet u issa grazzi għal Malta Today ħarġu d-dettalji kollha li jikxfu l-intriċċi li kien hemm f'din il-ħadma minn fuq dar il-poplu. Għalhekk Roberta Bela jattakka lill-medja f'pajjiżna, għalhekk Roberta Bela irid jagħlaq ħal il-ġurnalisti. Din hija inkjesta voluminuża. Inkjesta illi ma' kull paġna, ma' kull paragrafu li provajt naqra f'dawn il-ftit sigħat dalgħodu, ma' kull kelma miktuba tkompli sammar il-konferma li dan il-pajjiż huwa maħkum minn organizzazzjoni mafjuża kriminali. Bernard Grech qal li kulħadd jaf min huma tradituri tal-poplu u min hu fuq in-naħa tal-poplu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiddiskrivi din l-inkjesta bħala waħda bla preċedent, storika u li ma ħarset lejn wiċħat dan għaliex il-Maġistrat kellha għan wieħed li toħroġ il-verità kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu xeba jisma' bi skandlu wara l-ieħor u saħaq li Roberta Bela kien jaf x'inhu għaddej u għalhekk jinsab dajjef. Kien jaf sewwa minn qabel x'hemm għaddej. Kien jaf sewwa minn qabel x'kien qed jiddefendi, kien jaf sewwa minn qabel x'pariri kien qiegħed jagħmel u qed jagħti bħala konsulent tal-Prim Ministru Joseph Muscat, kien jaf minn qabel meta kien ipoġġi fil-kabinett, kien jaf minn qabel meta għażel illi jibqa' jiddefendi l-Joseph Muscat. U fil-waqt li l-gvern jinsab mifni b'inkwiet intern il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' joħroġ bi proposti għal ġid tal-familji, tant li Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni biex pajjiżna jista' jimxi il qudiem kemm fuq livell lokali kif ukoll livell Ewropew bil-għan li d-demokrazija terġa' tissaħħaħ. Naħdmu biex inġibu aktar fondi Ewropej biex insaħħu lil ħaddiema u lil min jimpjega u fl-istess waqt ninvestu f'setturi ekonomiċi ġodda. Dan isir bħala parti minn pjan ekonomiku ġdid biex jiżdied l-investiment lokali u barrani. Fl-istess rally fil-Pjazza tal-Melliħa l-President tal-Parlament Ewropew u kandidata f'isem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola sostniet li llum għandna provi li lan tar-roadmap tal-Labor kien sabiex idajfu l-istituzzjonijiet u jiddaħlu eluf ta' euro f'butom mit-taxxi tal-poplu. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq in-naħa tas-sewwa u se jkompli jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Roberta Metsola sostniet l-integrità u l-onestà għandhom jibqgħu fil-qalba tal-politika u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista qegħdin fil-politika sabiex jagħmlu differenza fil-ħajja tal-poplu. Min-naħa tagħha l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri sostniet li meta n-nies jintużaw biss għall-akkwist tal-voti dan huwa naċċettabbli f'pajjiż li ħaddem id-demokrazija. Norma Camilleri qalet li esponenti laburisti għamlu minn kollox sabiex jaħbu l-verità mill-poplu, tant li meta wieħed jara l-inkjesta Vitals li ġiet illikjata taqta' nifsek tipprova tifhem il-manipulazzjoni li kien hemm minn pubbliċi.